Is-sibt filgħodu tħabbru d-dettalji dwar ir-riforma flotijiet ta' stipendji li se tkun qed tara investiment addizzjonali ta' 6 miljun u nofs euro fuq medda ta' 3 snin li minnhom se jibbenefikaw 4,400 student. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-istess ġurnata li l-istudenti setgħu jibdew japplikaw għall-istipendji brabta mas-sena skolastika 2023-2024. Fil-fatt 46 kors ġew kategorizzati f'żewġ kategoriji ġodda magħrufa bħala preskritti u dawk ta' priorità għolja. B'hekk dawn it-tibdiliet jimxu id fit mal-ħtiġijiet ekonomiċi u soċjali tal-pajjiż għall-preżent u l-ġejjieni. Dan qiegħed isir b'mod partikolari favur is-setturi li għandhom x'jaqsmu max-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika magħruf aħjar bħala suġġetti STEM. Din ir-riforma se twassal għal stipendji ogħla u tħabbret mill-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar ġimgħat u li se tkun qed tikkumplimenta żidiet fl-investiment brabta mal-istipendji li raw żieda minn madwar 28.2 miljun euro fl-2014 għal 32.8 miljun euro is-sena li għaddiet, żieda ta' 16.3%. Aparti minn hekk fil-preżent huma ftit inqas minn 2500 student li qegħdin jistudjaw korsijiet preskritti fl-Università ta' Malta u l-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija. F'numri tanġibli, l-istipendju normali ammonta għal madwar 106 euro fix-xahar u li fl-aħħar snin qiegħed jiżdied ukoll skont il-kola. Fil-korsijiet meqjusa bħala preskritti, student se jkollu 187 euro fix-xahar bħala stipendju, filwaqt li dawk li attendu korsijiet ta' priorità għolja għal ħtiġijiet tal-pajjiż se jkunu qegħdin jirċievu 375 euro fix-xahar. Għall-ewwel darba din ir-riforma se tkun qed tintroduċi n-numru ta' korsijiet meqjusa bħala preskritti li huma fuq livell MQF 4 fejn storikament korsijiet preskritti jew ta' priorità għolja jibdew minn livell numru 5. Dawn iż-żidiet se jkunu qegħdin jidħlu fis-seħħ kollha matul it-3 snin li ġejjin minn din is-sena skolastika. F'din ir-riforma ġew wkoll innutat in-nuqqas fil-kapital uman fejn jidħlu l-għalliema kemm dawk li għallmu suġġetti marbuta mal-istem u kemm għalliema tal-primarja. Horace Lawdi li hu chairperson tal-bord responsabbli mill-istipendji ħeġġeġ l-istudenti biex japplikaw mill-aktar fis possibbli u spjega x'kien l-għan ewlieni ta' din ir-riforma. U lan kien li aħna dak li qed inwettqu llum ikun ta' sinerġija u ikun ukoll intune ma' dawk li jridu u l-aspirazzjonijiet ta' dawn l-aqdiet diversi kif ukoll ikunu wkoll sinerġija mal-istrateġiji li għandna fil-pajjiż. Is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru Matthew Vella ringrazzja l-ħidma sfiqa li twettqet brabta ma' din ir-riforma li diskrivija bħala waħda li se tkun importanti biex tajn lill istudenti jilħqu l-aspirazzjonijiet rispettivi tagħhom. Il-Ministru responsabbli mis-settur edukattiv, Clifton Grima, faħħar il-ħidma li saret fil-waqt li spjega kif ir-riforma se tkun assessjata kontinwament biex tibqa' tadatta skont il-ħtiġijiet tal-ġurnata. Rajna illi nagħtu propju din ir-riforma dawn il-bidliet fil-mod kif jiġi assessjat dan kollu ħajkun hemm evalwazzjoni kontinwa u propju b'dak li din ħabbru llum qegħdin inħajru pereżempju aktar social workers jieħdu dik il-karriera, dik il-professjoni tant nobli, tant importanti għal pajjiżna.